F'diskors mimli attakki fuq l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna u saħansitra membri tal-ġudikatura, l-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil qal ukoll li l-Gvern xtara l-elezzjoni ġenerali. 4 xhur wara li l-poplu reġa' ta' mandat qawwi lill-Gvern Laburista b'maġġoranza assoluta fost l-ikbar fl-istorja, Simon Busuttil tkellem dwar il-libertà tal-kelma u attakka lil min ma jaqbilx miegħu. Xi ħadd irid iqum u jkellimkom u jgħidilkom il-verità kif inhi. Għax hemm ħafna nies li intkom xtrajtuhom u xtrajtu l-vot tagħhom u tawkom maġġoranza kbira. Ivvutawlkom għax xtrajtuhom. Ara taħsbu li qed jemmnukom? Ara taħsbu li moralment huma konvinti minnkom? Saħansitra qal li l-Prim Ministru mhuwiex leġittimu. Ara taħsbu illi jaħsbu li l-Prim Ministru għandu awtorità leġittima għax m'għandux. Mill-ewwel ġurnata. Fid-diskors tiegħu Simon Busuttil irrepeta ħafna mill-argumenti li kien jitkellem fuqhom fis-snin li għamel kap tal-Partit Nazzjonalista. Dan waqt li kien lest biex jgħajjar lil min jazzarda jgħidlu li ma jaqbilx miegħu waqt li kien għaddej b'dan id-diskors. Għażilt li tkun hemm isfel, fil-medjokrità, fil-ħama. Allura jiddispjaċini ngħidlu li ma tistax tifhimni kif jista' jkun Glenn Bedingfield jifhimni. Jekk hu qiegħed fil-ħama hemm isfel.